se noħodkom f'kamra importanti ħafna ġot-teatru. Kamra li ftit nies daħlu fiha, il-kamra tal-kostumi. Ejjew miegħi. Sella Accommodority, kuljum tkun imdawra b'diversi kostumi ta' kull perjodu u żmien. Qatt ma tgorr għax ix-xogħol veru tagħmlu minn qalba. Għandna ħafna kostumi aħna fil-wardrobe tagħna, biss ngħidulkom li għandna il fuq minn 200 qalziet iswed u 200 mies bajda. Dan ix-xogħol itini sodisfazzjon kbir minn disin fuq il-karta għalli taraħ kostum meħjut mlibbes fuq l-atturi fuq il-palk jitgawta mill-udjenzi sabiħ wisq. Ix-xogħol tagħna jiddependi minn kemm ikollna produzzjonijiet matul is-sena. Jekk nieħdu l-opera, biss ikollna il fuq minn 30 kostum. L-aħħar kostum li ħitna kien għall-opera Dido and Aeneas. Apparti minn hekk aħna wkoll ngħinu produzzjonijiet oħra fil-kiri ta' kostumi, kif ukoll ngħinu fit-tiswijiet neċessarji. Qabel ma ġejt hawnhekk bħala CEO qatt ma kont napprezza kemm hawn xogħol. Imqar wara karattru wieħed li naraw fuq il-park, il-kostum, dak li jgħin lill-attur jidħol fil-karattru u fl-istorja.